Dan il program Jupiter Com Nil, Owners Best School Domain Academy. Dan kien żmien ikrah fl-Ewropa. Il-Papa laseta jafda lill-Venezjani u lanqas lill-Ġenoviżi fil-Kruċjati, għax dawn kienu dejjem biss jiġbdu lejhom u l-kummerċ kien l-alla tagħhom. Aktar tard bdew ukoll gwerra ma' xurxin sal-1381 meta fl-aħħar iffirmaw trattat ta' paċi. U mill-banda l-oħra s-saltnit qawwija tal-Ewropa kienu mod jew ieħor kważi kollha intriċċati fil-gwerra bejn Franza u l-Ingilterra, il-famuża gwerra ta' 100 sena. Gwerer oħrajn bejn il-Kristjani ma kinux jonqsu, bħal dik bejn il-Ġermanja u l-Boemja. Fil-fatt, fil-perjodu li l-ordni kienet frodi, l-Ewropa kienet sa tara apokalissi sħiħa. Il-awmen ta' Jack Cade fl-1450 fl-Ingilterra, il-gwerrer tal-Wart, il-qawmien tal-bdiewa fi Franza, il-problemi tal-pajjiżi l-baxxi u l-gwerrer bejn Franza, Spanja u l-Imperu Ruman Qaddis fl-aħħar tas-seklu 15. Dan minn barra x-xiżma Luterana u dak kollu li ġabet magħha. U l-ikbar skandlu meta Ruma nnifisha ġiet desekrata mit-truppi Spanjoli u Tedeski fl-1527. Mil-banda l-oħra, l-ospedalieri, neħki xi ftit frott ħażin, setgħu jiġu fdati fil-gwerra kontra l-Miżlem. Għalhekk il-Papa kien jiddependi fuqhom f'kull kruċjata li kien ifassar. Imma l-Papiet ma kinux jużaw lill-ordni militarment biss. Kien hemm Papiet li immanipulaw u anke abbużaw l-istatuti tagħha. Fit-29 ta' Lulju tal-1377, il-Papa Gregorio XI kisser l-istatuti tal-Ordni u l-privileġġi mogħtija lill-Ordni mill-varji preċedessuri tiegħu billi ħareġ bulla bi skop li jeqret il-monopolju Franċiż għat-tmexxija tal-Ordni u apponta Spanjol. Fernandez de Heredia bħala Gran Mostru wara l-mewt ta' Robert de Juilly. Ħafna u qawwija kienu l-protesti mill-konvent, imma il-Papa riet lil Hernandez u Hernandez laħa. Raġel intelligenti imma ambizzjuż iżejjed, rajb u kien kiser kull vot liha meta ipprofessa fl-ordni. Ix-xiżma taż-żewġ papiet kienet uġieħ ta' ras kbira oħra. Ħafna fil-vant Latin bħal Ġenoviżi u l-Venezjani kienu xaqilbu lejn il-Papa Ruman Urbanu VI. Imma kien hemm oħrajn fil-vant li jifavorixxu lil dak Franċiż ġewwa Avignon Clement VII. Għaliex dan kien jgħin kemm jista' lill-Latini tal-vant u rid iħares lil Smirna kontra Torok. L-ordni wkoll kienet għal Clement VII. Imma Urbanu VI ipprova jirbaħhom billi għenhom jeħilsu mill-Gran Mastru de Heredia.
50 kliem il-borma kienet imħawra sew. U ma dawn l-ingredienti wieħed jista' wkoll iżid doża tajba ta' ġlied u piki bejn xi wħud mill-membri tal-ordni fil-kunvent innifsu. Madankollu jidher li l-Beatu Gerardu kien għadu jixħed barkietu mis-sema għax kollox ma kollox il-perjodu frodi kien wieħed li b'mod ġenerali ħalla toma tajba fl-istorja tal-ordni ta' San Ġwan. Semmejna bosta xkiel li l-ordni kellu frodi, xkiel intern u ieħor ġej mill-Ewropa Kristjana kif ukoll bil-Knisja infissha. Kien hemm xkiel ieħor, xkiel akbar u sjed serju li dejjem jikber u jissaħħaħ. L-Imperu Tork Ottoman. Wieħed jiskanta li l-ewwel assedju tal-Ottomani frodi ma sarx qabel l-1480 għax il-kavalliri kien ilhom jassaltaw il-kummerċ tal-baħar tal-Misilmin u l-qawwa tal-eżerċitu Ottoman kif ġa għadna numri ta' drabi aktarx li kienet titqis invinċibbli. Imma il-jum wasal. Maż-żbieħ ta' 23 ta' Mejju tas-sena 1480 Rodi, taħt it-mexxija tal-Gran Mastru Pierre d'Aubusson, fetħet għajnejha għall-flotta torka ta' 50 ġifen risqin lejn Akra Milos. It-nabar tal-ordni sejħu lis-soldati tal-ordni u l-milizzi lokali għal postom waqt li ġbija mirakoluża tal-Madonna ta' Filermos inġiebet mill-monasteru ta' Koskino u tqiedet għal venerazzjoni kontinwi kemm tal-poplu lokali Grik kif ukoll tal-ordni u n-nies Latini. 70,000 Ottoman ġew kontra bejn 300 u 500 kavallir u xi 5,000 soldat. L-assedju kien qalil u mhux darba jew tnejn li l-għadu mislem kważi għeleb il-forzi Kristjani. Kollox xi 9,000 ħallew ġildhom fil-battalja għas-swar u xi 1,500 oħrajn kienu indarbu serjament. Iżda fl-aħħar ir-rebħa kienet tal-Kristjani. Fi 17 ta' Awwissu l-Ottomani salpaw mill-Kosta ta' Rodi. Vendetta taħraq fih, Mehmed Tini għamar l-ippjanar ta' ħbi ġdid fuq Rodi. Imma dan ma kellux ikun għalissa. Is-sena ta' wara jiġifieri l-1481 f'Mejju, ix-xahar favorit għall-ħbieb bil-baħar, Mehmed Tini marat u mbara 50 jiem. Tajt kombinazzjoni. Jew forsi r-ruħ twajba tal-fundatur il-Beatu Gerardu kienet issupplikat lill-Alla l-imbierek biex jala għajnej xannu qasijiet tal-ordni tijaw u jara biss il-ġit li kienet għamlet u li għat tista tagħmel min jaf. L-istorja tgħidilna biss li Mehmed Tini marat u miet f'qasir żmien. U miegħu miet il-pjan ta' assedju ieħor ta' Rodi u l-qerda tal-miskuta kavalliri ta' San Ġwan. Għalissa. Thank you.
Fil-perjodu ta' Rodi, l-ordni ta' San Juan għaddiet minn bosta tibdiliet interni. Iktar ma jgħaddi żmien, is-saħħa navali bdiet issir is-sinsla tal-attivitajiet militari tal-kavalleri. Il-bandiera tal-ordni, hekk imsejħa il-bandiera tar-reliġjon, kienet tnissel biża' kbir fl-iċfna misilma għax kienu jafu li dik il-bandiera kienet fisser taqtija għal-mewt. Il-flotta ospedaliera kienet is-saħta tal-kummerċ mislem fuq il-baħar. Fl-istess mod kienet is-sokkors tal-Kristjani kemm fuq l-ibħra tal-madwar kif ukoll fuq l-art, kif ġara mal-Kristjani ġewwa Ċiliċja. Waħda mill-bidliet tal-ordni kien jolqot il-qsim tal-membri li kienu jiġu minn kull pajjiż fl-Ewropa. Għal-bidu dawn kienu jinġabru taħt il-lingwi ta' Provence, Auvergne, Franza, Italja, Aragona, flimkien ma' Navarra, l-Ingilterra ma' l-Iskozja u l-Irlanda u l-Ġermanja. Fl-1462, Kastilja u l-Portugal inqasmu minn ma' Aragona u iffurmaw it-tmien lingwa. Fis-seklu 16 il-lingwa tal-Ingilterra inalqet minħabba l-attakk tar-re Enriku VIII fuq il-Knisja. Mal-lingwa intilfu wkoll il-komanderi kollha bl-introjtu tagħhom li kienu fl-artijiet tar-re Enriku. Frodi ġew issikkati wkoll il-provi tan-nobiltà biex wieħed isir kavallier u kienet ħaġa regolari li nobli jiġu rrifjutati id-dħul minħabba li ċkien dubju fuq in-nobiltà ta' xi antenat. Il-gżira ta' Rodi nifisha ġiet mibdula f'Ġenna tal-Art f'idejn l-Ordni ta' San Juan. Il-kavallieri ġabu ġid kura għal ħafna mart u dak kollu li kienu jaħtfu mixwini misilma tal-kummerċ fil-korso. Il-kavallieri ġibdu wkoll il-mibera tal-mislem għal din il-gżira li kienet issostni lill-misħutin ġellieda Kristjani bis-salib abjad ta' tmien ponot. Il-Grammastru Fabrizio del Carretto mit fl-1521 u fl-istess sena ġielet fra Filip de Villiers de l-Adam Gran Prior tal-lingwa ta' Auvergne. Jikompetu miegħu kien hemm il-Kanċiller Andrea d'Amaral li kien ukoll Gran Prior ta' Kastilja u Tomas Dokri Turco Pollier u Gran Prior tal-Ingilterra. Mhux talli ma pruvax influenza lil ħadd favorih, imma de l-Adam lanqas biss kien Frodi waqt l-elezzjoni. Mil-banda l-oħra d'Amaral kien għamel minn kollox u t-telfa ħada bi kbira wisq. Għax bejn d'Amaral u Deli l-Adam kien hemm pika kbira u antika. L-Adam kien jaf li ċ-ċelebrazzjoni tiegħu fil-fatt kienet fisser mamodija tan-nar għax Sulejman it-tieni, il-Magnifiku, kellu għajneħ fuq Rodi. Fil-fatt, spjuni tal-ordni waslu l-aħbar li minn fuq bl-aħħar vittorja kbira f'Belgradja, Sulejman kien beda minnu fih lesti biex jassedja lil Rodi. U l-Grammastru ġdid kien jaf ukoll li ħadd ma kien se jerfa' liċken sebaq biex jgħinu kontra dan is-Sultan Tork li kien qiegħed ikaxkar l-aqwa eżerċiti tal-Ewropa. Franza u Spanja kienu għadhom jitqatlu bejniethom ġewwa l-Italja. Karlo Ħamsa fost il-wirt tiegħu kellu l-pajjiżi l-Baxxi li kienu iżjed inkwiet minn dħul. Ir-riforma reliġjuża kienet qiegħda toħloq ħerba fil-Ġermanja u l-Iżvizzera. Enriku VIII tal-Ingilterra kien moħħu biex jaħtaf il-proprjetajiet tal-ordni u f'nofs kollox il-Papa il-Jun 10 kien bil-qiegħda bħal naġa fost l-Iljuni f'nofs Franza. U waqt dan kollu pajjiż wara l-ieħor kien qiegħed imil quddiem Sulejman
bħal torrijiet mibni mill-karti tal-lob. Jiena, Filip, vlied l-Adam, misni l-pis li nkun l-erba u erbajn gram mastu tal-ordni. Jaħasra kem kenem minn er, specialment il-kanċillir Amaral, imma l-pika bejnietna ma mtiċ issa tafux. Imma fil-battalja fuq il-bahar fl-Ajazzo rib Aleksandretta. Dik il-battalja li kienet l-akbar rebħa navalitana frodi inżerat iż-żerja ta' pika jew ngħid jien mibeda l-aktar min-naħa tiegħu lejja. Ħadha bi kbira wisq, x'bluha, x'ġenn. Lanqas jista' jgħid li jien impikajtlu biex insir grammastru jien. Għax mhux talli m'għamilt xejn biex inġib iżjed voti minnu, imma talli lanqas biss kont frodi dakinhar. Xeh, x'nies. Sulejman it-tieni kien laħaq sultan tal-Ottomani ftit xhur biss qabel laħaq Delil Adam. Id-destin tefaħħom fuq l-istess korsa fil-ħakma tagħhom. U l-istess destin laqa triqathom b'mod li biħruxija kbira kien se jitfa l-ordi fuq rieħor. Rieħ xejn ħanin. U meta laħaq Sulejman fl-1520 ħass li Rodi kienet diġà tinstab f'idejh kemm jalaq il-pon u jaffiġa. Dak li kien ġej kien ċar daqs il-kristall. Spjuni ta' Delil Adam f'Kostantinopli informaw li s-sultan kien qed jiġbor truppi mill-imperu kollu u li kien qed jaqgħad flotta enormi.
Dan il-program miġjub lilkom minn Owners Best u Domain Academy.